Steve u Daisy. Dawn l-aħwa fuq erba saqajn huma inseparabbli. Fil-fatt, l-Steve ftit li xejn tara waħdu għaliex Daisy, id-dell tiegħu, dejjem tara d-dlon kien waħla miegħu. Fejn tmuri, imuru. Il-koppja llum jinsabu fil-kustodja tas-Santwarju ta' Noah's Ark hekk kif dawn il-klieb instabu abbandunati lejn l-Aħrax tal-Mellieħa. Tkellimna mal-President tas-Santwarju Fabio Ciappara li spjega li kif mal-ewwel daqqatajn indunaw li kien hemm xi ħaġa stramba fil-mod kif iġibu ruhom ma' xulxin, sakemm saru jafu li Steve huwa fil-fatt għami. Xi wasalna rajna li hemm xi ħaġa stramba fihom għax baqgħu flimkien attached together. Wara li ġbarnihom sinna nafu li Steve u għami ma jarax. U hi kienet il-guidance tiegħu. Da joħorġu flimkien, il-fime tiggajd jaħ li Steve il-ħin kollu fejn it-muri jmuru il-għajnejn tiegħu. Spiega wkoll li Daisy hija jgħinejn Steve u għalhekk dan is-santwarju jixtieq li dawn il-klieb li għandhom imħabba kbira x'joffru jiġu adottati flimkien bħala aħwa. Jekk jiġu adottati flimkien għax dawn ma joqdux mingħajr xulxin. Il-għajnejn tiegħu. Hekk tarahom flimkien jieklu, tistennih jiekol qabilha xin tieħor u rajt ixhom ixhom l-ikel ixhom l-ilma, però still iħales. Ifittex lila u jitfittex lilu. Noah's Ark bħalissa għaddej bġbir ta' fondi biex jiġbru s-somma sabiħa ta' 10,000 euro, bris aktar minn 40 annimal li bħalissa qed isejħu lil dan is-santwarju bħala darhom. Kull kelb ikollu penna lieħ attrezzata b'kollox. Madum, nadif, bedding, għandhom fuq wara għandhom isu bħal bedroom fejn jorqdu. Fabio temm jgħidilna li kelb huwa responsabilità għal ħajtek u wieħed għandu jaħseba sew qabel jintriga b'annimal illi l-imġiba tiegħu kapaċi timbidel.